Terġa' toħroġ il-qasma bejn il-Prim-Ministru Robert Abela u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne. Skont is-sit Malta Today, waqt laqgħa tal-Kabinett, deputat Prim-Ministru Chris Fearne wera l-ħtieġa li t-titjiriet minn u lejn l-Italja jiġu mwaqfa sabiex jitnaqqas ir-riskju li l-Koronavirus ikompli jixxeret. Iżda l-Prim-Ministru Robert Abela ma qabilx ma' Fearne u għalhekk ħar responsabilta għad-deċiżjoni li mitwaqfux titjiriet mit-tramuntana tal-Italja fejn hemm l-akbar ammont ta' każi ta' koronavirus fl-Ewropa kollha. Waqt id-diskors tiegħu tal-ħadd filgħodu, Robert Abela kompla jgħid kif id-deċiżjonijiet brabta ma' dan il-virus qed jittieħdu siegħa b'siegħa. Iżda dan jikkontradixxi ma' dak li qal l-istess Prim-Ministru fid-diskors tiegħu fejn stqar kif il-Gvern huwa affukat, ippreparat u jaf fejn sejjer. Abela kompla jappella għall-kalma għax il-Koronavirus mhux il-pesta u mhux se jaffettwa lil kulħadd. Intant, permezz ta' post fuq Facebook, l-eks-segretarju parlamentari Laburista Franco Merċija appella lill-Gvern sabiex jitwaqfu b'mod immedjat it-titjiriet lejn dawk il-pajjiżi li l-aktar jinsabu f'riskju għat-tixrid tal-Koronavirus. U appella sabiex din is-sitwazzjoni tant delikata il-priorità tkun is-saħħa tan-nies u mhux il-flus.